Is-cyberbullying jibqa' l-aktar abbuż komuni illi dwaru tirċievi telefonati l-Aġenzija Appoġġ. Telefonati oħrajn jinkludu rapporti dwar sexting, jiġifieri meta persuna tibgħat kontenut sesswali, u sextortion li jirreferi għal theddid b'materjal sesswali. Fl-2023 l-Aġenzija Appoġġ irċevit b'kollox madwar 900 telefonata b'abbużi fuq l-internet. Ma' TVM News l-uffiċjal Deborah Vassallo qalet li l-maġġoranza tal-każijiet jinvolvu adolescenti bejn 13 u 16 sena. Spjegat li ma' dan ukollu l-età tal-abbużi fuq l-internet qiegħda tkompli nieżla saħansitra fuq tfal taħt 8 snin. Għal dan lan l-Aġenzija Appoġġ ħolqot is-servizz Be Smart Online sabiex tqajjem kuxjenza dwar l-użu għaqli tal-internet, speċjalment fix-xahar ta' frar illi jfakkar il-jum tal-internet aktar sigur. Meta aħna nkunu qegħdin nagħmlu l-awareness qisu permess għal każijiet li jkunu qegħdin jidħlulna, nkunu nafu anke x'inhuma dawk it-trends, x'inhuma forsi dawk is-sitwazzjonijiet li tfal qed jinqabdu fihom, allura anke meta mbagħad ħammorru fl-iskejjel ħankunu nistgħu dejjem inkunu updated għaliex teknoloġija il-ħin kollu tavvanza, il-ħin kollu jiġu kreati affarijiet ġodda. Ma' dan is-servizz hemm ukoll is-servizz ta' Child Web Alert, pjattaforma li fija jiġi rappurtat materjal ta' abbuż sesswali fit-tfal. Is-Sinjura Vassallo qalet li dawn is-siti huma illegali u ħeġġet biex jekk wieħed jiltaqa' magħhom jirrapporta anke b'mod anonimu. Qalet li anke jekk ma jkunx fihom tfal Maltin, ir-rapport jintbagħat għand l-Interpol u tkun tista' tiskatta investigazzjoni biex it-tfal jiġu salvati. Jekk naraw globally għandek miljuni ta' websites, sfortunatament bil-mewġa tal-AI qed jiġu kreati wkoll ħafna dawk li nsejħulhom ħafna deep nudes. Deep nudes huma l-istess ritratti li aħna konna naraw immissa jista' inti jkollok ritratt ta' tifla mlibsa, dejja ngħidu tifla b'uniformi, imma din it-tifla permezz tal-AI tiġi mneżża u dan ir-ritratt jispiċċalek fuq dawn it-tip ta' websites. Għamlita ċara biex il-ġenituri jassiguraw li wliedhom qegħdin jużaw pjattaformi diġitali li huma adattati għall-età tagħhom. Fakkret li meta persuna tella ritratt jew filmat fuq l-internet titlef kull kontroll tiegħu u għalhekk appellat lill-ġenituri sabiex joqogħdu attenti x'ritratti jitfgħu kemm ta' wliedhom u anke tagħhom infushom bħala adulti.